L-akkużata bil-qtil ta' Filippin fil-bidu ta' Lulju li għadda Mayumi Santos Patakskil ta' 44 sena kemm il-darba qalet li kien qed isir vjolenza domestika fid-dar u anke qalet li kienet se tagħmel suwiċidju. Dan intqal fil-qorti kif komplit il-kumpilazzjoni fil-konfront tal-Filippina akkużat bil-qtil tas-sieħeb tagħha. Fil-qorti xed sit il-blokka ta' appartamenti fejn kienu jgħixu il-vittma u l-akkużata fejn qal li huwa kemm il-darba irċieva ilmenti dwar storbju ġej mill-appartament tal-koppja. Intqal kif l-akkużata kienet tibgħat ħafna messaġġi lil ġirien biex tara jekk il-Filippin kienx id-dar jew le. Dawn il-messaġġi inġabru mill-pulizija sabiex ikunu investigati. Fil-qorti intqal ukoll kif għal xi żmien ir-relazzjoni bejniethom waqfet, iżda wara xi żmien reġgħu spiċċaw flimkien. Saret ċieda wkoll dwar ix-xena tad-delitt fejn intqal li l-vittma instab wiċċu l-isfel b'daqqiet f'għonqu u f'sidru. Il-prosekuzzjoni opponiet talba għal ħelsien mill-arrest ta' Adrian Naġus, wieħed mill-aħwa tal-Maksar. Dan hekk kif l-avukati tiegħu talbu għal ħelsien mill-arrest waqt li komplet il-kumpilazzjoni tal-aħwa Robert u Adrian Naġus tal-Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio li jinsabu akkużati bl-involviment tagħhom fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkop. L-avukat difensur ta' Adrian Naġus għal kif l-akkużat m'għandu l-ebda akkuża relatata ma' qtil ta' Caruana Galizia. Iżda l-prosekuzzjoni saħqet kif diġà kien hemm talba għal ħelsien mill-arrest riċentament li ma ġietx milquha. Raġel ġie kkundannat sedna ħabs sospiżi għal sena wara l-instab ħati li ta' daqqa ta' pon lil raġel ieħor. Il-każ imur lura għal Lulju tal-2019 fil-Belt. Fil-qorti l-akkużat iġġustifika dan l-att għaliex il-vittma kien laqtu bir-rota tal-mutur waqt li pprova jgħaddi minn mal-karozza tiegħu. Il-vittma f'dan il-każ kien sofra ġrieħi gravi.